Jien meta twildet it-tifla men, ħassejt l-spotlight tal-univers, like, id-dur minn fuqi għal fuqa. Illi f'daqqada realizzajt I don't freaking matter anymore. It's all about her. Illi kull ħaġa li ħanamel, millum il-qoddim, kull ħaġa li ħankun, millum il-qoddim, id-dawl qiegħed fuqha mhux fuqi. U niftakar literalment meta ħarġet minn omma kienet griża bla demm u ħares li hekk like. Il-ħaġa x'inhi, griża hekk. U mbagħad f'daqqa isek tara, isek tixel karozza. Tara d-dem, inti rajta t-tifla Ija, mela mhux hekk. Jiena mela twildet t-tifla tiegħek naħseb ma nafx l-istess. Lew tkun griża, tiegħek kienet griża, mbagħad tara d-dem tiegħek bil-ħmura, ċuppu titla' di. U tiftaħ u fetta tajnija suwetna. U hekk ħassejt l-spotlight għamlet hekk. Għasek, anzi mhux hekk, għasek, m'għadix fuqi. Inkredibbli. U kif inti kif esperjenzajta? Jiena niftakrek tajda di tal-spotlight u ħejjejt ruħi biex inħoss li f'daqqa waħda ċentru tal-univers inbidel. U ma ġraċ. Okay. Ma ħassejtx li speċa din il-fawra ta' emozzjoni u empatija għal din il-kreatura l-ġdida ma seħħitx ek f'daqqa waħda. Ma kienx hemm leħħa ta' emozzjoni u minn hemmhekk f'daqqa waħda jiena għaraft li jien missier. Imma mbagħad mal-lejl qajt bil-lejl imqajjem fil-ward aw fil-maternity ward u mal-lejl mbagħad dejt nikkontempla x'qed jiġri minni, x'qed jiġri x'inhu issa l-irwol tiegħi u kif jien se jkolli nirriorganizza dak li naf dwari u għadajjef u għandu bżonn imur ximkien biex imut.